Matul is-sena l-oħra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta naqqas l-emissjonijiet li jikkontribwixxu għat-tisħin globali b'7.4%. Dan bħala parti minn ħidma biex jintlaħaq lan tal-ħelsien mill-karbonju sal-2050. Dan ifisser li tnaqqis tal-intensità tal-emissjonijiet laħaq il-livell ta' 0.74 kg ta' diossidju tal-karbonju għal kull passiġġier. L-2019 kienet sena sinifikanti għal mittjar Malti f'ħidmietu favur l-ambjent. Hekk kif is-sena l-oħra l-kumpanija naqset l-iskart tal-plastik b'aktar minn 4700 kg meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Tul dawn l-aħħar 5 snin l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kull sena qed jirreġistra tnaqqis fl-intensità tal-emissjonijiet permezz ta' implementazzjoni gradwali tal-programm biex tiġi frankata l-enerġija, kif ukoll investiment ta' aktar minn €1,200,000 f'pannelli fotovoltaiċi. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borch qal li kull sena qed jifhmu aħjar kif jitjieb l-operat fil-mittjar Malti. L-impjegati tal-kumpanija verifikaw minn kważi 12,000 sija ta' taħriġ dwar is-sostenibilità, fil-waqt li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta appoġġja diversi proġetti filantropiċi għal benefiċċju tal-komunità, mod speċjali bi proġetti fl-irħula li jdawru il-mittjar.